Il-festa ta' San Patrizju li ilha tiġi ċċelebrata fil-Furjana mill-bidu tas-seklu 20 din is-sena se tkun iċċelebrata il-ħadd 11 ta' Marzu. Il-bands ta' din is-sena se jkunu Planet Seed, Fakawi u Kevin Borch. Din il-festa tal-Qaddis Protettur tal-Irlanda għandha rabta speċjali ma' dak kollu li huwa aħdar u kien fil-bidu tas-seklu 20 meta bdiet it-tradizzjoni li l-Furjaniżi jissejħu bħala tal-Irish. Dan kif dak iż-żmien soldati Irlandiżi kienu stazzjonati fiż-żona ta' Balzunetta. Fl-1905 mbagħad kienet intlabet logħba futbol bejn il-klabb Furjaniż u t-tim Irlandiż. Dak iż-żmien it-tim ta' Floriana FC kien jilab bil-kuluri aħdar u aħmar, iżda wara dik il-logħba bdew jilagħbu bil-kuluri tal-Irlanda, jiġifieri aħdar u abjad, hekk kif kien hemm skambju tal-flokkijiet wara l-partita. St. Patrick's Sunday li hija s-sitt edizzjoni imtella mill-Kunsill Lokali tal-Furjana u l-Ajax Sports Club se jkun hemm spettaklu għal kulħadd, festa ta' familja. L-organizzaturi ħeġġu lil pubbliku biex jattendi u jqatta l-ġurnata fil-Furjana fejn il-pjaċir mhux se jonqos, ovvjament f'din il-festa ta' briju u birra.